Ma t-tokki ta' nofs il-lej fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha ebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kontet ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Xi dwejjaq fija xi dwejjaq għandha u tqabbodhom lili tipprova dwejjaq. Inkollu tidni nnaddaf. Xi titnaddaf? Hawn nadif. Naddaf. Jien naqra nħobb, għaw ktib sabiħ ieħor illum ta' mhux aħjar naqraw xi ktieb jew. Ara llum għandna fil-mużew tal-futbol. Jisimni Sansun. Tafu għaliex jisimni hekk? Jien kont ballun b'saħħti ħafna u sibt ruħi f'saqajn ħafna plejers famużi minn madwar id-dinja kollha. Kont niġi użat mit-tim nazzjonali Malti u skurjajt ħafna goals. Iżda kelli xi diżappunti wkoll. Bħalma jkollu kull ballun. Apparti x-xuttijiet li qlajt bil-ponta bil-lazz, jew saħansitra bit-takkuna, kien hemm min kien ibusni qabel xi penalti. Il-goalkeepers ma nistax nifhimhom jien. Ġieli jagħmlu minn kollox biex jilqawni u jafsuni magħhom. U ġieli jagħtuni bil-pon biex ibeduni mill-lasta. Fix-xita ġieli kont insib xi qalb tajba li titħassarni u tixxuttani qabel xi throwin. Niftakar l-ewwel logħba internazzjonali tat-tim nazzjonali Malti kontra l-Awstrija fl-1957 ġewwa l-Empire Stadium il-Gżira. Dakinhar il-ground kien mimli daqs żbajda u kien hemm saħansitra l-Gvernatur ta' Malta u l-Viċi Prim Ministru. Illum ninsab hawn f'dan il-Mużew tal-Futbol magħluq ġo vetrina flimkien ma' sħabi l-oħra. Tino Trofew, Bużu l-Flok, Gili Zarbuna u Salvina Lingwanta. Ta' spiss kulħadd jibda jirrakkonta l-esperjenzi personali tiegħu u jillitiga min se jirrakkonta l-istorja l-ewwel. Jiena bħala li xieħ fosthom nipprova nikkalma s-sitwazzjoni. Kemm nixtieq nerġa' mmur imqar ġurnata waħda biss l-Empire Stadium tal-Gżira biex inġeddet il-memorji ta' tfuliti. Bdejt id-diskussjoni lejla fost l-oħrajn. Nista' nimmaġina li l-atmosfera kienet kompletament differenti minn żmienna. Qalet Gili iż-Żarbuna. Jiena ma lħaqtux dak iż-żmien. Kienu jilagħbu bija fuq il-ħaxix tal-ground ta' taqali. Komplet Gili. Bħali kolli ngħid, jien ukoll ma lħaqtux l-Empire Stadium kienet pronta qabżet Salvina Lingwanta. Jiena xortija tajba li sidi laħaq iż-żewġ grounds. Kompla d-diskussjoni Bużu l-Flok. Għandi kurżita kbira biex insir naf minn fejn ġibtu isimkom. Staqsejthom jien. Kemmi fitta reġgħet sabitni. Skartizza! So jiena ma nistax nibqa' bil-kursita. Mela malli nsib naqa' ċans ngħidilha li ħa niġi nfarfar dil-kamra xaw ħafna ħmieġ, dejjem ħmieġ tara, u niġu nkomplu naqraw il-ktieb. Ġew għalikom. Ġejja!